F'dibattitu qabel il-Parlament approva bidla fl-standing orders u emendi fil-mozzjoni ta' proċedura, il-Prim Ministru Joseph Muscat ta' spjega ċara tal-għan tal-Gvern wara dawn il-bidliet. Fosthom iktar kontabilta u serjetà fl-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna. Fuq kollox enfasizza l-ftehim fuq ħafna affarijiet, anke jekk ċerti aspetti qed isiru biss illum milli hemm bidla fil-Gvern. Bħal mod kif isir skrutinju fil-Kumitat għall Kontijiet Pubbliċi. Din nagħmlu xi ħaġa li dal-Gvern diġà qed jatwa, il-Gvern ta' qabel ma kienx jatwa. Illi meta ikollok Ministru illi fil-Public Accounts Committee ikun qed jinstema' każ illi jinvolvi xi ħaġa li huwa taħt ir-remit tiegħu, dak il-Ministru, dik il-persuna ma tistax tkun fuq il-Public Accounts Committee. Tinstema' ovvja u tinstema' xi ħaġa minn ewwel id-dinja. Fil-leġislatura li għaddiet ma kienx jiġri hekk. Reġgħet issemmiet il-multa li sejaħnu l-membri parlamentari li ma jattendux il-Parlament. Bil-Prim Ministru jagħmilha ċara illi din tapplika għal kulħadd. Għandna qbil illi il-membri parlamentari min ma jattendix, u membri parlamentari huwa kulħadd, min ma jattendix irid jħallas multa ta' 50 euro. Sakemm m'għandekx ġustifikazzjoni ta' xogħol tal-Gvern, xogħol tal-Parlament, jew inkella ta' Mart. Il-Prim Ministru kellu jiċċara dan għax tul id-dibattitu spikka l-argument tal-kap tal-Oppożizzjoni illi ipprova jagħti l-impressjoni li l-Ministri huma eżentati u saħansitra mbagħad talab li jkunu multati anke jekk barra minn Malta fuq xogħol tal-Gvern. Il-kap tal-Oppożizzjoni llum qal il-membri tal-Gvern, il-Ministri obbligati li jkunu hawnhekk meta jkollna il-Parlament. Mela sew, tax qed jgħidilna u jaf sewwa suppost il-kap tal-Oppożizzjoni li ħafna mill-Council meetings jinżammu fil-ġranet meta iva jkollna dan il-Parlament. Qed jgħidilna il-membri tal-Gvern m'għandhomx jattendu għal laqgħat tal-Kunsill Ewropew u tal-Kunsill tal-Ministri. Jien Faraġ laqqas jgħid aħmerija bħal din. Fil-waqt li qal għal darba tnejn li kien sorpriż b'dan l-argument, il-Prim Ministru kellu kliem iebes għal Simon Busuttil. Għamilt froġa kbira b'din it-tip ta' kritika ma tafx x'inti tgħid. U għalhekk jien ngħidu l-kap tal-Oppożizzjoni intolbu din l-argument ma jibqax jirrepetih. Għax verament kien argument puerili illi ġelni li nitkellem illum. Wara sessjoni li damet għaddejja mill-4 ta' wara nofsinhar tal-10 ta' filgħaxija, il-Parlament approva l-mozzjoni ta' proċedura mresqa mill-Gvern u diversi emendi għall-standing orders.